Fl-isptar San Luqa se jkun hemm prosthetist permanenti, dan huwa professjonist mediku li jeħtieġu s-servizzi tiegħu dawk li jitilfu xi parti minn ġisimhom. B'differenza sal-lum f'pajjiżna dan is-servizz kien jingħata minn professjonist li jiġi minn barra minn Malta kull sitt ġimgħat. Iżda fit-taqsima tal-orthotics u l-prosthetics fl-isptar immexxi minn Vitals Global Healthcare, is-sitwazzjoni se tkun differenti. L-iktar ħaġa li kienet tweġġa l-pazjent huwa li meta kien ikollu bżonn xi ħaġa kienu qed isiru clinics kull sitt ġimgħat, jiġi xi ħadd minn barra li huwa prosthetist, ikun speċjalista, technician speċjalista fuq dawn l-affarijiet, jara l-pazjenti f'ġimagħtejn u mbagħad jerġa' jitlaq. B'effett ta' dan il-unit issa l-pazjent se jkollna prosthetist li jkun residenti hawn Malta ħajat is-servizz il-pazjenti kuljum mela jekk inti nqalalek xi ħaġa tista' ċempel l-għada il-pitada fi żmien ftit sigħat ħadd ingħata din il-kura. Mela s-servizz għall-pazjenti ħajkun iktar regolari. Is-servizz se jkun qed jingħata minn binja ġdida li għalkemm ix-xogħol fuq għadu għaddej diġà tidher li se tkun ferm isbaħ minn dak li l-pazjenti qed igawdu minnu bħalissa. Dan għax is-servizz qed jingħata f'ċentru żgħir u l-apparat jeħtieġ li jkun aġġornat. Ix-xogħlijiet li se jsiru kienu segwiti b'sodisfazzjon mid-Deputat Prim Ministru u Ministru għas-Saħħa illi żar il-post flimkien mal-Kap Eżekuttiv tal-Isptar San Luqa Stephen Zammit. Dan iċ-ċentru jissemma Orthotics u Prosthetics Unit. Orthotics huma dawk l-affarijiet li jingħataw pereżempju bħal suletti, bħal xi kurpett għad-dar, xi braces oħra wara operazzjonijiet tal-irkoppa, affarijiet hekk. Prosthetics huwa l-iktar ħaġa bżonn juża li ħanamlu upgrade fuqha hija meta tinqata' xi parti mill-ġisem. Fejn qed noperaw illum huwa unit antik, wieħed jista' jarah u antikwat ħafna, apparat antik. Qed nistennew li jiftaħ lejn tmiem Awwissu tal mod regolari u mbagħad uffiċjalment jinfetaħ lejn tmiem Settembru. Bidla oħra li żgur se tkun qed taffettwa l-ħajja tal-pazjenti illi jiġu bżonn iċ-ċentru se tkun li l-apparat bħal ġibs u suletti se jibda jinħadem kollu kemm hu fil-workshop il-ġdid. Dan fil-waqt li qabel f'pajjiżna kienu jsiru biss it-tiswijiet u l-apparat kien jinġib minn barra. Il-Ministru għas-Saħħa tenna li din hija bidla oħra importanti. Għandna madwar 14,000 pazjenti li jieħdu servizzi minn dik li jgħidu l-OP, ġifieri dak li kollhom bżonn saqaj artifiċjali jew xi braces. Issa permess mal-PPV mal-VGH qegħdin ikollna binja ġdida illi mhux biss naturalment se tagħti ambjent aħjar il-pazjenti tagħna u l-professjonisti li jaħdmu minn ġo fih, imma wkoll ħandaħlu sistemi ġodda u ħankomplu ntejbu servizzi li diġà għandna, anke billi nżidu n-numru ta' professjonisti li jagħtu dan is-servizz. Da jfisser li l-pazjenti tagħna jgħidu servizz aħjar ġu din il-binja ġdida naturalment jibqa' kollox mingħajr ħlas u tal-ogħla kwalità.